Għaddej Britmu maġġel il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Pjazza ta' Raħal-ġdid waħda mill-akbar pjazzetz fin sinar ta' Malta. is segretarju parlamentari Silvio Parnis għal, illi xol jinsapa d fuq it-tlet naħat tal-pjazza, li inkludu dak li għet jissejaħ il-Green Corridor, it-suntir tal-knisja u l-pjazza principali. il xol ta' pavimentar jinsap kważi l-est, bitriq principali nksid bil-porfido. is segretarju parlamentari Silvio Parnis għal, li dan il-proġett seri kun ċentru kummerċiali fin naħat ta' nofsinar ta' pajizna. Il-Green Corridor kien ġdid fejn kienem l-letrina li aħna neħħinija minn emme kumbata wara nija għara issu, pero l-iskop tija huwa li mill pjazza tista titħol għal dan il-Green Corridor li t-wassal għal ġnien il-Mediterran. Wara ftej ma l-Knisja t suntir u parti kbira minnu sertin bidel ukoll kolf pedonali. Il-perit tal-proġett Christopher Mintoff għal il-wara li t ħafna ħafna fil-pjazza li seru kun spazzju miftuħan nis. Fil-ġemat li ġajin ser intrama l-amara l-ġdida li ser dan il-proġett ambizjus. La jibdajt diħla l-amara li jmiss il-bankijiet, il-sijġar u l-accessori nejdu l-om tal-pjazza, il-proġett jibdajala u għada għara dak izmien tujil sa kema minna servizzi u xoll infrastrutturali jibdajala il-proġett u dak li jista' jistajifem il-proġett xinu jibda Il-perit spiega li xxol sar fuq tlet fazijiet. Blew il-fazi tkun it-neħħija ta' s li tħawlu fil-parkeċ ta' ċimiterju tal dolorata Ix-xogħol kompla bil-bini ta' triq ewlenija b'żewġ korsi bit-traffiku jibda jgħaddi minn fejn il-każin tal-Hibernians. Il-perit minn qal li fl-aħħar fazi ser tinkludi tisbiħdejn iċ-ċentru tas-saħħa li minn parkeċ ser jinbedel ukoll f'żona pedonali. Il-sur Parnis għal fl interess tal-komunita kummerċjal il-pjazza ma sariċ kolla dzona pedonari. Din il-pjazza titkun pjazza fejn in nis ikollom nif, nis titkun pjazza fejn jibdaw naraw in nis fit-toro jimxu, jirrekrejaw ruhom jieħdu pjaċir li edin niftu dak il-kunċetta open spaces fil-lokalitajiet tal-u naħseb pjazza bħaldi se kolla il-lokalitajiet miftuħa fejn il-nis sej kollom fejn jistriħu, fejn jirrekrejaw ruħum, fejn jieħdu pjaċiru jilanej اللي سيكون واحد من لكبار بروجيتي اللي سيكون في النها تاع تا مالطا تا يمكن ما اخرى اللي قاعدين نعملو داني البروجيت مستني اللي يكون فيناليزات في اليو اللي جاي